Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-għodwa tajba, nilqakom mal-quddiesa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. Illum fil-imkien mal-Knisja Kattolika niċċelebraw il-festa ta' Santa Teresa Benedetta tas-Salib, Verġni u Martri. Ejjew f'din il-bidu tal-Quddiesa nagħrfu l-tiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mrijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija den Verġni lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna drubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew issa flimkien infaħru lil Alla u rrodulu ħajr. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawit u paċi fl-art il-bredmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Muli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, muli Alla ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li jadfu l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna imlina bix-xjenza tas-salib li bija żejjint b'mod tal-għaġeb lil Santa Teresa Benedetta tas-Salib fil-waqt tal-martirju. Atina talb tagħha li dejjem infittxu lilek bħala l-ogħla verità u nħarsu b'qamsieħa sal-mewt il-patt etern ta' mħabbtek imwettaq bid-demm ta' ibnek
għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, arawni, jiena lill-arusa tiegħi noħodha fid-deżert, lill-qalba nkellem. Hemmhekk jitwieġeb bħal fi żmien żożita, bħal fi żmien ħruġa minn ġo art l-Eġittu. U għal dejjem narsek miegħi fis-sewwa, fil-ħaq u t-tieba u l-ħniena. Frabta fidila jiena narsek miegħi u taraf lill-mulej. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. U ħorġu ilqaw lill-Kristu il-mulej, ħorġu ilqaw il-Kristu il-mulej. Isma binti, ħares u għati widen, insa l-ġensek u l-dar missierek, jitaxxa is-sultan biġmielek, u int, għaxu sidek, għatih qima. Oħor flimkien l-Kristu il-mulej. Kolla ġmil bint is-sultan bil-ġawar, min suġ bid-deb il-bisa, għant is-sultan jaħduha biex bejbit waraja, it-tfajliet li jenetawla bisħaba flimkien oħorġu ilqaw lill-Kristu il-mulej. Jittieħdu bajat ta' fer ħwena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, flok missirietek jilqu liedek, inti tqedhom kapijiet fuq l-art kollha flimkien uħorġu ilqaw lill-Kristu il-mulej. Din hi xebba bil-għaqal li l-mulej saba tisar. Meta ġie l-mulej daħlet miegħu għall-festa tat-tieġ. Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Matteo. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parambola. Is-saltna tas-smawiet issir tixbaħ lill-10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin, għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ u ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. Il-arus iddawwar ma ġie, u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad ara l-arus u ħorġu ilqawh. Dawk ix-xebbiet qamu l-kol u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu, għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. U dawk li kienu lesti daħlu miegħu fis-sala u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu mulej, mulej, iftinna. Iżda hu weġibhom u qal, tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu il-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Illum mela kif għadna fil-bidu il-Knisja qiegħda
tiċċelebra il-festa ta' Qaddisa Verġni u Martri Santa Teresa Benedetta tas-Salib. Interessanti il-ħajja ta' dina il-Qaddisa, aħna nafuha aktar bħala Edith Stein. Hija twildet fil-Ġermanja, f'parti tal-Ġermanja li llum saret parti mill-Polonja, twildet fl-1891. Kienet il-11 wild ta' familja Ludija. Imma interessanti ta' xi 30 sena hija rat il-ħajja ta' Santa Teresa ta' Ġesu u ikkonvertiet. Ridet titammet u issir parti mill-Knisja Kattolika. Hija tamdet fl-1922, kella 30 sena. U 11 sena wara hija tħajret biex tidħol mas-sorijiet Klarissi, Terezjani u daħlet u ħadet l-isem ta' Teresa Benedetta tas-Salib. Hija kellha devozzjoni, anzi mhux devozzjoni, ima kbira lejn il-salib, il-kurċifiss. Il-meditazzjoni tagħha kienu taħdita, dialogu ma' dan Kristu imsallab. Kristu li ġi biex jifdil kulħadd is-Salvatur tagħna. U għalhekk hija baqgħet bdina il-qima kbira lejn is-salib, iżda fl-1942 hija fi żmien in-Nazi hija ġiet daħluha fil-kamp ta' konċentrament u hemmhekk tawa il-gass. Hija ġiet ikkanonizzata mill-Papa San Ġwan Pawlu II u għamilha wkoll patruna, waħda mill-patruna tal-Ewropa. Forsi l-ħajja tagħha ħajja sempliċi imma ħajja qawwija fil-fidi, speċjalment lejn Ġesu, Salvatur tal-umanità. Nistgħu nifhmu aktar il-parabola illi Ġesu ipoġġilna llum. Huwa qed iġibilna l-eżempju ta' dawk illi ikunu fidili lejn Ġesu, jagħmlu r-rieda ta' Ġesu, mhux biss jisimgħu il-kelma tiegħu, imma jgħixu l-kelma tiegħu sal-aħħar. Għandna l-parabola fejn jgħidilna li xi wħud dawk il-verġni illi baqgħu fidili lejn il-kelma ta' Ġesu u għalhekk kienu preparati biex jidħlu fis-saltna ta' smawiet, u oħrajn illi għalkemm ħadu l-istess magħmudija, għalkemm huma dixxipli ta' Ġesu, imma jieħdu l-ħajja forsi aktar biċċajt, speċjalment f'dik li hija reliġjon. Mhuwiex biżżejjed li aħna magħmdin, jekk aħna ma ngħixux l-impenn tal-magħmudija tagħna xejn ma jiswa. Kultant aħna stess nieħduha kontra dawk li m'għandhomx l-istess reliġjon tagħna, ma jekk naraw il-ħajja tagħhom forsi qed jgħixu aktar fidili lejn ir-rieda ta' Alla, b'dik li hija karità lejn il-proxmu, b'dik li hija karità, b'dik li hija għaqda, paċi. Mbagħad forsi ħaddieħor li huwa mammed ma jgħix propju r-rieda ta' Alla. U għalhekk Ġesu dan il-messaġġ li jrid iħallilna li aħna għalkemm irċevejna il-magħmudija mhijiex biżżejjed biex aħna ngħidu li aħna
diġà ksibna s-salvazzjoni. Jeħtieġ li naħdmu għalija s-salvazzjoni. Jeħtieġ li l-impenn, il-wedijiet tal-magħmudija ngħixuhom tul ħajjitna kollha. Biex hekk meta jgħidilna il-mulej ma jiġrinniex bħal dawk il-verġini li Ġesu sejħilhom boloħ li kellhom kollox imma ma tawx każ, imma nkunu bħal dawk il-verġini illi mhux biss ħadu l-imsiebaħ imma wkoll ħadu iż-żejt dak kollu illi talmu mill-Knisja tul ħajjithom. Għamlu issa talba tal-komunità. Nitolbu illum ħuti eżiż lill-mulej Alla li jista' kollox li minnu tiġi kull għotja tajba u kull dom perfett. Biex bit-talb ta' Santa Teresa Benedetta tas-Salib li ħadet il-martirju għall-istqarrija tal-isem qaddis tiegħu, aħna niksbu ħelsien tas-sew u saħħa u qawwa f'kull tiġrib. Qawwi u kattar mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek, żomma taħt lid setana tiegħek, ħatoħroġ dejjem rebbieħa fuq it-tiġrib kollu li għanqlu kontra tagħha is-setat tal-ħażen. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saffi d-dinja minn kull talim qarriqi, ħoll l-irbit tal-ħażen, għati s-salvazzjoni lil kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-mistrieħ ta' dejjem lil qaddejja tiegħek lil dawk kollha li f'din id-dinja ħabirku għal kobor tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ej lil dawk li huma mġarbin minħabba f'ismek biex bit-tiġrib tagħhom jaqalaw il-paċi għall-Knisja tiegħek f'pajjiżhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għallimna nħobbu l dawk li jħaqruna unpattu bil-ġiti d-deni li għamlunna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mument ta' skid biex aħna wkoll noffru it-talb personali tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kif tajt lil martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib, il-grazzja li dibati għal Kristu, għati lilna l-grazzja li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru fil-fidi tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismek għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja għazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib u bit-talb tagħha għameli ikunu jogħġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tagħtek bit-tixrid ta' demma bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej.
Nizuħaj lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xira tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax il-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha inti terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u dewqu minn issa id-doni li bihom iżdejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs. Radlek il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa rat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisof tagħna Charles, mal-Isof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missien li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna mingħand Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nitamaw il-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija assaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu njgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija jislimu l-għada li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu din it-tarbina li ġismu tiegħek ma tkunx il-kudama tagħna. Iżda ħnina tiegħek ħalina nħassib fiha tawwabna u tisma'. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li titħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ħarsuna għal-ħajja tal-ħajja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija il-martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib idietek bil-fedilta kollha u elbet id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħar lill-Alla.
naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mexxija minn Patri Vince Mikallef. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna issa jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u għafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infen, u ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Se nimmeditaw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misterju meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn il-mwiet. Missinna li jindi bismawiet jitgħadis ismek tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, klopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina l-intijom, malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna drubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Wittini misterju Ġesu tela is-sema. Missinna li jindi bismawit, jitgħades ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, kimbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Fit-tielet misterju Ġesu jibat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missinna li inti bismawit, jitgħades ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna n-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija għal-ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mumni għal-mulejmija, imbirka inti fossi nisa,
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna drubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna li rrikolna, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fir-raba' misterju nikkontemplaw Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missinna li inti bismawiet jitgħaddes ismek tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema jgħidha flan. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubietna palma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrit ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna drubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna li rrikolna, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misterju nikkontemplaw li l-Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missinna li inti bismawiet jitgħaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, malik isma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikuni bentijak bħalna. O Ġesu tija jaffrinna drubietna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erbu kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Inselmu lil Marija. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajaħlew għaw tamatana. Slima lik li lek najdu għali xaħna turufnati li teva, li lek nitnidu aħna li nibħu nolfu fejdana l-wit ta' dmuħ, eja mela avukata tana, dawalejna dawk għajnejn tijak tal-ħnina, urina wara dana turufnament lil Ġesu frottimbirek tal-ġuf tijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missinna li jinti bismawid, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li tritint kif is-sema egna fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina,
itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tisto l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisto kull ima, itlob għalina, xebba li tisto kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, guarda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavori, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faras tal-migranti, itlob għalina, faras tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insan, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostoli, itlob għalina, sultana tal-marti, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisa ommalla, biex ikun jistoqqinna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija den Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddejn u għarus tal-Verġni Marija li nekalla f'dalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzò, itlob għalina, Beata Adiotata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek, hekk li nħossu bla ebda traba. Inti dak li rebraħtinna il-fidwa tiegħek, inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqades tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem aziz tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-birom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.